Id-deputat nazzjonalista responsabbli mis-settur tas-saħħa Stephen Spiteri sostna li l-kap nazzjonalista Alex Borg m'għandux background fuq is-suġġett b'referenza għad-dikjerazzjoni li jagħmel fl-aħħar jiem dwar il-mediċini ġeneriċi u għal dan meta kien qed jiġi intervistat mill-ġurnalist veteran Brian Hansford fuq il-programm tal-Istazzjon Nazzjonali Realtà. Il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg uża xi kliem dwar mediċini ġeneriċi. Fl-opinjoni tiegħek taħseb li id-diskors li uża seta' kien wieħed insensittiv jew? Jiena mhux se ngħid id-diskors li intuża, jista' jkun jiena nista' nifhem illi intuża minn xi ħadd mhux f'background mediku u naturalment intuża dik il-kelma. Bil-maqlub ta' dak li ddikjara Borg waqt attività nazzjonalista, it-tabib Spiteri ukoll żied jgħid li anzi il-mediċini ġeneriċi għandhom ikunu it-triq quddiem għal dak li l-gvern jipprovdi fuq il-formularju nazzjonali. Illi l-way forward fuq il-formularju tal-gvern hija mediċini ġeneriċi għax hemm hija d-direzzjoni mhux Malta biss. Jiena nista' ngħidlek li 95% tat-trattament li nagħti huwa kollu generic drugs. L-ewwel qed jiena nibża għall-but tal-pazjent għax daw jisuhu ħafna inqas meta jagħtu l-istess riżultat kif tkellimna hawnhekk qbilna tnejn u għalhekk irridu nkunu financially conscious ukoll. Id-dikjarazzjoni tal-kap nazzjonalista li indika li l-mediċini ġeneriċi huma b'xi mod inferjuri għal oħrajn ġiet ikkundannata mill-Awtorità Maltija tal-Mediċini u s-Sovrintendenza tas-Saħħa Pubblika li ddeskrivawha bla bażi xjentifika u perikoluża. Dan għax anke l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa tappoġġja b'mod ċar l-użu tal-mediċini ġeneriċi. Minn barhekk il-Ministru għas-Saħħa Ġewad Bela wkoll talab lill-Kummissarju għall-Istandards biex jinvestiga d-diskors ta' Borg. Il-Ministru Bela wkoll esprima t-tħassib tiegħu li l-Oppożizzjoni qed tkompli xxerret id-dubji fejn m'hemmx waqt li toħloq ansjetà fost eluf ta' pazjenti li jużaw dawn il-mediċini ta' kuljum. One News l-erba' ukoll irrapporta kif mistoqsija parlamentari li saret mill-ex kap u ex kellim tas-saħħa tal-Oppożizzjoni Adrian Delija kellha l-istess intenzjoni.